Fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena kien hemm tnaqqis ta' madwar 4% fil-każi rrappurtati meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena ta' qabel, dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Intern Byron Camilleri hekk kif il-Korp tal-Pulizija inawgurat 12 vettura ġdida b'investiment ta' kważi €9,000,000. Dawn il-vetturi tat-tip 4x4 se jkunu qed jintużaw mal-flotta eżistenti fid-distretti u ma' flotot oħra ta' branki speċjalizzati. Dawn il-vetturi se jilħqu postijiet remoti li bil-karozzi eżistenti ma jistgħux jintlaħqu b'mod partikolari postijiet fejn ikun hemm bżonn li jsir salvataġġ. L-awgurazzjoni ta' din il-flotta l-ġdida ta' vetturi saret fil-kwartieri tal-Pulizija f'Takandja. Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gafà qal li b'din il-flotta ta' vetturi ġodda se tkun tista' tkompli tiġi infurzata l-liġi. Apparti li dan huma vetturi attrezzati bl-aħħar teknoloġija, huma wkoll vetturi li bħal numru oħra ta' vetturi oħrajn inkluż dawk użati mir Rapid Intervention Unit tal-Korp kif ukoll mis-sezzjoni tat traffiku ħajkunu iktar viżibbli fit-triq biex allura il-preżenza tal-Pulizija tidher u allura bażikament inkomplu nenforzaw il-liġi sabiex pajjiżna jibqa' jkun pajjiż sikur. Il-Ministru Byron Camilleri qal li dawn il-vetturi huma parti minn investiment li l-Korp qed jagħmel sabiex jgħin lill-uffiċjali fil-qadi ta' dmirijietom. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Fondi Ewropej, Chris Bonnet, qal li parti minn dan l-investiment ġej minn fondi Ewropej permezz tal-Fond għas-Sigurtà Interna.